kollok xi ħadd min jiggwidak Matteo hija importanti ħafna x'kultant aħna nqogħdu ngħidu għax pereżempju tawni dik id-dieta u forsi ħabiba tiegħi jew nkella tija għamlet dik id-dieta, ma forsi fuqha ħadmet, imma forsi dik id-dieta li forsi tat-tija mhix l-istess dieta li għandi dejjem dal-eżempju huwa importanti ħafna li jkollna għajnuna professjonali. Prosit, jien ħobb iġib dal-eżempju li jekk għandi dar satuġani mhux ħammur ġo dental clinic. Ħammur ġo dental clinic għax naf li hemm id-dentist. Jiġifieri mhux se naqbad jiena u nopera li lil nifsi naqla d-ras nagħmel il-loppju, eċetera, eċetera. Tajjeb, ħalli din ir-rebbija flok ma tkun rebbija bħall-oħrajn li jiena bqajt bidejja mottina x'niski, eċetera, eċetera. Tkun rebbija li nħossni ħafna ħjar bija nnifsi, li nħossni kuntent kif qed nidher u nibqa' mixi l-qudiem biex anke fis-sajf u wara s-sajf nibqgħu mixin fuq. Għadna biċ-ċans imma rridu naħdmu. Irridu naħdmu malaj kemm jista' jkollna nirrepetu ġimgħa wara ġimgħa, wasal iż-żmien, wasal issa the very end illi jekk vera rridu sajf tajjeb issa illum stess tibda mill-ewwel tiffoka fuq. Matteo, grazzi ħafna tal-kont magħna appuntament ieħor flimkien issa il-bambini rid tkun